Il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali daħal f'konvenju ma' stedint 5 proprjetajiet oħrajn użati minn soċjetajiet mużikali differenti li wkoll kienu tiffaċċjaw riskju imminenti ta' skombrament minħabba sitwazzjoni legali tal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Dawn il-5 binijiet jingħaqdu ma' lista ta' 6 binijiet oħrajn li kienu mħabbrin aktar kmieni din is-sena biex issa total tela l-11 l-ammont totali tal-soċjetajiet mużikali salvati b'dan intervent dirett u deċiżiv mill-Gvern. Il-konvenji li saru jinvolvu s-Soċjetà Santa Marija tal-Mosta, is-Soċjetà San Pietru fil-Ktajja ta' Bejzabuġa, il-Każin 12 Tmej f'Ħazzabuġ, is-Soċjetà Sant'Andrija f'Ħallija u l-Każin Santalina Banda Duke of Connacht's Own ta' Birkirkara. L-investiment li gvern se joħroġ għal akwist ta' dawn il-5 proprjetajiet fil-momenti li dawn il-konvenji maturaw f'kontratti u ta' kważi 10 miljuni u 400,000 euro. Dan l-ammont jingħaqad mal-ammont ta' kważi 6 miljun euro bl-akwist ta' 6 binjiet tabru f'Marzu li għadda fejn il-Gvern diġà daħħal fi ftehim ma' swidini l-attivi fil-każ tal-Għaqda Mużikali Marija Reġina tal-Marsa, l-Għaqda Sella Levantina f'Attart, ċirkolo San Giuseppe fil-Armonika Sagra Familja ta' Kalkara, l-Għaqda Soċjo-Mużikali Aniċi f'Ħal-Qormi, il-Banda Sella Maris f'Taslima u l-Banda Antoine de Paul f'Raħaġdid. Fil-każ tal-aħħar il-proċess u diġà mitmum. Il-proprjetajiet issa tiġu maniġjati minn sezzjoni speċjali fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti. Lan ta' dawn il-konveni u li l-Gvern jixxi dawn il-proprjetajiet biex bekk jiġi salvati dawn soċjetajiet mużikali u jistgħu jibqgħu jintużaw titolu ġdid ta' kera ġusta favur il-Gvern. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonici, spjega li l-ħidma li tissir biex jiġu salvati l-każin tal-Banet li jinsabu f'riskju ta' sgombrament tu importanza akbar fid-dawl tal-fatt li l-Festa Maltija issa hija meqjusa bħala wirt intangibbli tal-umanità mill-UNESCO. Aħna intervjenejna fil-bidu ta' din is-sena ħabbarna li aħna dħalna f'kuntratt ma' sidien fuq 6 proprjetajiet, 6 każijiet tal-Banet u issa llum ħabbarna 5 proprjetajiet oħrajn biex issa telgħu għal 11 l-ammont ta' soċjetajiet mużikali li l-Gvern intervjena biex tara l-proprjetà mingħand is-sidien u qed isalva s-soċjetajiet mużikali. U saħaq li b'dawn l-akwisti l-Gvern se jkun aġixxa korrettament kemm ma' sidien kif ukoll ma' soċjetajiet infushom. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li bis-saħħa ta' din l-inizjattiva il-Kunsill qed tkun strumentali fit-twettiq tal-proġett ambizzjuż u ta' fejda għal ħarsien tal-kultura prezzjuża. Bħalma qal il-Ministru, rrid ikun hemm return, rrid ikun hemm xi ħaġa lura. U r-return jista' jkun mhux bil-parti finanzjarja biss, imma fil-parti edukattiva fejn għalmu tfal, fil-parti soċjali fejn jaħdu s-sipanzjani, fil-parti tal-inklusività. U din hija importanti, l-inklusività hija importanti ħafna fil-gażini, mill-gażini għan-nies biex inżommu l-karattru tal-villaġġ ta' dik l-istorja mhux tal-festa biss, imma anke tal-villaġġ.